Senjuri, nselmilkom u nilqakom ġdid tal-programm Qribna, ħna kif nagħmlu dejjem ftit minuti kollox qabel nagħtu bidu għall-aħbarijiet fuq dan l-istess stazzjon nkunu qegħdin naġġornawkom dak kollu li qiegħed jiġri madwarna, dejjem naturalment b'doża politika. Illum ser nkunu qegħdin niddedikaw ftit minuti sabiex intukom l qabel kollox spjegazzjoni dwar it-Tribunal Industrijali ġewwa pajjiżna li jirregolarizza mhux biss jirregolarizza iżda wkoll ikun jista' joħroġ deċiżjonijiet meta jitqatla xi ilment jew inkella meta jkun hemm xi tilwim bejn min jimpjega u l-impjegati nnifsu. Nowli minn ħadd se jagħtikom mhux biss spjegazzjoni dwar dan l-istess tribunal iżda iżjed minn hekk għaliex kif dejjem jgħid ukoll il-Prim Ministru Robert Abela kemm importanti li nibqgħu naġġornaw ruħna għar-realtajiet li affaċċjaw in-nies illum il-ġurnata. U l-Prim Ministru wkoll minn naħa tiegħu se tkunu qed issegwu diskors, se tkunu qed taraw intom stess ukoll kif dan l-istess tribunal huwa qaċċan għat-tibdil għall-riforma fiħdan l-istess tribunal sabiex ikun jista' jirrispondi għall-istess ħtiġijiet tal-lum il-ġurnata. Nsegwu flimkien. Il-Tribunal Industrijali x'inhu? Il-Tribunal Industrijali jispeċjalizza u jitratta tilwim bejn impjegati u min ħaddem fuq kwistjonijiet b'rabta max-xogħol. Issa x'inhu l-irwol allura ta' Tribunal Industrijali? Dan għandu l-awtorità biex jiddeċiedi fuq każijiet ta' tkeċċija inġusta, tilwim dwar il-kundizzjonijiet tax-xogħol, diskriminazzjoni fuq il-post tax-xogħol, tilwim dwar ftehim kollettiv u kwistjonijiet oħra relatati mal-impjeg bħal ħlas jew drittijiet oħra. Ma min jista' jressaq każ? L-impjegat jew inkella min ħaddem. X'inhuma uħud mid-diffikultajiet? Eżempju dik li t-tribunal m'għandux fuq xiex jimxi biex jikkalkula biex jingħata kumpens u jeħtieġ ukoll li jaġġorna ruħu għax-xogħlijiet moderni tal-lum. Il-Prim Ministru għalhekk ħabbar li se tkun qed titwettaq riforma f'dan it-tribunal bilan li jissaħħu drittijiet tal-ħaddiema waqt li jkun hemm is-serħan il-moħħ ta' min ħaddem. Il-Prim Ministru saħaq li l-liġi kif inhi taf toħloq inċertezzi u inġustizzji għal ħaddiema u għal min ħaddem u għalhekk hemm bżonn li l-liġi trid tkun iktar ċara fil-waqt li jkun hemm deċiżjonijiet iktar imħaffa u l-istess tribunal għandu jkun mammar bl-aqwa riżorsi u l-kompetenzi meħtieġa. Huma dawn ir-riformi strateġiċi settur. Maduda kollha flimkien u mbagħad li waslu għal pajjiż illi jkunu qed jindirizza il-ħtiġijiet dejjem jinbidlu tas-soċjetà u jwieġeb kif xieraq għalihom għalhekk aħna rridu nibqgħu dak il-moviment li jkun aġent tal-bidla u l-bidliet ma nibżgħux minnhom għax il-poplu għalhekk fdana biex nagħmlu r-riformi. Anke jekk ir-riformi jkunu diffiċli, imma l huma weħtieġa rridu nwettquhom. Grazzi lilek Nowli minn hawnhekk nirringrazzjaw ukoll it-tim tal-produzzjoni li ta' kuljum itella dan il-programm. Aħna nirringrazzjawkom ukoll tal-rispons pożittiv li nsibu minn naħa tagħkom it-telespettaturi li tgħidulna wkoll kemm il-programm qiegħed effettiv għaliex fi ftit minuti kollox tkunu tistgħu iżommu ruħkom aġġornati b'dak kollu li qed jiġri madwarna. Vera forsi programm jista' ma jolqox lilek direttament għaliex is-suġġett li jitratta ma jkunx qed jolqot lilek direttament iżda tajb li tkunu marfa u tistgħu tikkomunikaw ukoll dak li rresqu lilkom ma' qrabatkom jew inkella ma' ħbib tagħkom. Infakkarkom bħal dejjem jekk tliftu xi programm jew ieħor fuq il-paġna ta' Facebook Qribna nkunu qegħdin intellaw dawn l-istess filmati li nħejju minn jum għal jum. Issa, grazzi, nsellmilkom.